12 il-Kunsill Lokali mill-Kunsill Reġjonali Tramuntana qasmu l-esperjenzi tagħhom fil-lokalitajiet li jirrappreżentaw f'laqgħa mal-President ta' Malta George Vella. Din kienet it-tieni laqgħa minn sensiela sħiħa li qed jieħu sehem fihom il-President biex ikun hemm skambju tal-ideat filwaqt li joħorġu suġġerimenti għal sfidi eżistenti. Il-President tal-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali Mario Fava esprima l-apprezzament għal fatt li l-President qed jagħti widen biex il-Kunsilli ikunu pioniri u sors ta' għaqda nazzjonali. Qed nifhmu kif anke l-President tat importanza lis-sindki u anki Presidenti Reġjonali. Qed tifhem ukoll u nnotajna kemm id-diskussjoni li kien hemm waqt li konna din nitkellmu l-interess li kien hemm proprju biex jifhem il-President innifsu il-problemi li hemm fil-lokalitajiet kif jistgħu min-naħa tiegħu jassisti anke l-Kunsilli Lokali u dawk Reġjonali. Il-President Vella fakkar li l-Fondazzjoni għall-Għaqda Nazzjonali se titwaqqaf biex tindirizza problemi li jkattru l-firda bejnietna. Qed inħeġġeġhom biex dawn anke fil-livell tagħhom jagħmlu dawk il-parti tagħhom u jibdew anki jżommu diskussjonijiet u hemm bżonn anki hearings man-nies rigward dan it-tema. Il-President tal-Kunsill Reġjonali Tramuntana, Anton Mifsud, fisser l-importanza ta' din il-laqgħa fejn il-Kunsilli kellhom l-opportunità jesprimu l-ħsibijiet tagħhom.